Fl-ewwel sitt xhur tas-sena, l-inċidenti fuq il-post tax-xogħol f'pajjiżna naqsu b'6%, dan meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li kienu 1553 il-ħaddiema involuti f'inċidenti fuq il-post tax-xogħol fl-ewwel nofs tas-sena. 1200 kienu rġiel u l-kumplament nisa. Aktar minn 15% seħħew fis-settur tal-manifattura, 14% oħra seħħew fis-settur tal-kostruzzjoni, segwit minn inċidenti fis-settur tat-trasport u tal-ħażna. Imqabbel mal-ewwel nofs tal-2018, in-numru ta' aċċidenti naqsu b'41 fejn jitlu servizzi amministrattivi u żdiedu b'40 fejn tidħol is-saħħa tal-bniedem u ħidma soċjali. Kważi nofs il-ħaddiema involuti f'dawn l-inċident ġarbu ġrieħi fil-parti ta' fuq ta' ġisimhom, bħall-idejn u swaba'. Madwar 40% tal-inċidenti seħħew f'intrapriżi li impjegaw aktar minn 500 ħaddiem. Min-naħa l-oħra bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena, 3 ħaddiema tilfu ħajjithom fuq il-post tax-xogħol, jiġifieri 2 aktar mill-ewwel 6 xhur tas-sena l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.